Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna indirizza konferenza internazzjonali ta' riċerkaturi illi qed janalizzaw kif il-mod li bih il-Gvern iżomm il-kontijiet jista' jitjieb. Hawn spjega kif pajjiżna jinsab fil-proċess li jaqleb għal sistema aktar moderna. Scicluna sostna li la darba l-Gvern jistabilixxi miri jeħtieġ ikollu strumenti biex dawk il-miri jitwettqu. Allura jrid ikollu strument biex jara fejn hu li kull Ministru u kull Ministeru ikollhom sistema ta' accounts illi jkun ċara u trasparenti ħalli aħna nkunu nafu fejn aħna. Is-sistema preżenti hija waħda li ma tassigurax il-kontabilità li wieħed jippretendi minn gvern fi żminijiet tal-lum. Forsi nkun qed niskandalizzhom meta ngħidilhom li s-sistema li juża l-Gvern hija sistema li fil-privat kienet tintuża 20-30 sena ilu. Fejn wieħed kellu pitazz u jniżżel dak li jidħol u min-naħa l-oħra dak li joħroġ. Dak mhux biżżejjed. Il-prinċipji li fuqhom se tkun infassla s-sistema l-ġdida huma dawk tal-prudenza u kontabilità. M'għadux iż-żmien li wieħed iżomm l-affarijiet taħt it-tapit, għalhekk is-sistema l-ġdida se tkun qed twassal għal bidliet ovvji fil-mod li bih jinżammu r-records dwar id-dħul u l-ħruġ. Mhux meta joħorġu l-flus, imma meta tuża dak il-prodott. Ġifieri inti l-ispiża mhux meta ħallasta, tista' tipostponi li tibgħat iċ-ċekk sentejn. Imma fil-verità għad-deċiżjonijiet jekk inti infaqta llum, ġifieri inti xtrajt il-pilloli biex jikkonsmaw il-pazjenti din is-sena, għandhom jinżlu din is-sena mhux sentejn oħra.